Insel minnkom u nistedinkom għaddisa riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Papa Franġisku riet illi dan il-ħadd ikun iddedikat għall-kelma tagħha biex aħna palansara niftakru fl-importanza kbira li għandha l-kelma tagħha fil-ħajja tagħna. U naħseb illi l-importanza din il-kelma joħroġ ċar anki mill-liturġija tal-ħadd li ġej. Fl-ewwel qari, il-profeta Ġona, dak il-profeta li għal darba darbtejn l-Alla ħarablu, għax beża li l-kelma li kellu jxandar fil-belt ta' Ninwe ma kellix tagħmel effett fuq in-nies, għal kontrarju. Il-profeta Ġona jobdi lill-Alla u l-kelma tikkonverti poplu kbir. L-istess fil-Vanġelu, San Mark ifakkarna f'Ġesù illi jibda l-ministeru pubbliku tiegħu billi xanda l-saltna tal-la waslet indmu u emnu fil-bxara t-tajba. Ġesu jdur il-Galilija kolla u l-Ludija ixanda l-qawwa tremenda tal-kelma tiegħu. U aħna nafu mill-Vanġeli kemm din il-kelma kienet kelma ta' faraġġ, ta' qawwa, ta' dawl, anzi, għal ħafna kienet ukoll kelma ta' fejqan u ta' ħelsien. Kull min iltaqa' ma' Ġesu u mal-kelma tiegħu inbidel għall-aħjar, irċiva il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Imma fil-Vanġeli il-kelma tagħha ma tmiss biss lill-poplu sħiħ lill-komunità imma tmiss anki lill-individwi. Għandna fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu il-ħadd li ġej, is-sejħa tal-ewwel erba' apostli ta' Ġesù: Xmun u Andrij, Ġwanni u Ġagbu. Anki huma jissaħru mill-qawwa tremenda tal-kelma ta' Ġesù. Biex imbagħad quddiem il-kelma ordni li għatijom, ejjew imxu warajja, nagħmel minnkom sajjida tal-bnedmin. Kienu lesti li ħallu kollox u jibdew avventura kompletament ġdida mal-mulej Ġesù. Ħadd iddedikat lill-kelma tagħha. Forsi fid-dawl tal-kelma li sejrin nisimgħu fil-liturġija tal-Quddisa, ejjew nistaqsu lilna nfusna kemm verament għandi qalbi miftuħa għall-kelma ta' Ġesù, kemm inħalli il-kelma ta' Ġesù tinżel fil-qalb tiegħi biex tfejjaqni, teħlisni u ddawwalni. Jalla il-kelma tas-salmista tkun tagħna mhu sbieħ għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.